L-Iżvezja qiegħda titlob lill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea biex ikun hemm qsim tal-piż fis-settur tal-immigrazzjoni. Il-Ministru għall-Immigrazzjoni tal-Iżvezja Tobias Billström qal li filwaqt li n-numru ta' applikazzjonijiet għall-ażil laħaq l-ogħla livell f'żewġ deċenji, ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qegħdin jibqgħu ma jagħmlu xejn. Skont il-Eurostat, l-Iżvezja huwa l-pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kellu l-akbar numru ta' applikazzjonijiet għall-ażil u warajh kien hemm Malta. Iż-żewġ pajjiżi kellhom numru ta' applikazzjonijiet li huwa ferm akbar mill-medja Ewropea. Il-Ministru Billström qal li mhuwiex ġust li ftit mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qegħdin jagħmlu sforz kbir filwaqt li oħrajn mhu ma jagħmlu xejn. Wissa li s-sitwazzjoni tas-Sirja hija waħda li ser iddum u għalhekk l-isfidi ser jibqgħu hemm għal ħafna snin. L-appell ta' Billström huwa appell li ilu jsir minn Malta u l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia laqab sodisfazzjon dawn id-dikjarazzjonijiet. Qal li huwa tajjeb li l-appelli li ilha tagħmel Malta qegħdin jiġu riflessi wkoll f'appelli li qed jagħmlu pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Mallia fakkar kif Malta kellha kważi 7 darbit aktar mill-medja Ewropea f'dak li jirrigwardja applikazzjonijiet għall-ażil. Se jgħid li l-ħidma ta' Malta issa jiffukata biex ikun hemm time frame stabbiliti fuq il-proposti ta' Task Force għall-Mediterran li kien beda l-ħidma tiegħu wara ħidma bejn il-Ministeru għall-Affarijiet Interni Taljan u dak Malti.